B'investiment ta' kważi miljun euro matul is-sena d-dieħla se jibdew xogħlijiet ta' konservazzjoni u interventi oħra fil-Forti Rigasli. Dan hekk kif dan il-forti li nbeda fi żmien il-kavalliri jinsab fi stad dilapidat, l-aktar minħabba l-fatt li l-fortizza hija sposta l-Grigalati. Marka Zoppardi, il-perit inkarigat mix-xogħlijiet fi ħdan id-Dipartiment tar-Restawr, spjega li r-restawr u konservazzjoni se jsiru f'ħames inħawi differenti tal-forti, fosthom il-kontragwardja ta' San Domingo u t-torri tal-Konkos mibni fi żmien l-Ingliżi. Dan qed isir minħabba r-riskju reali li l-forti jiġġarraf kompletament. Bħalissa qegħdin nibdew l-ewwel intervent fuq il-forti, jgħidu l-casemated battery, question number one, fej beda jintrama l-armar biex il-bidu sena diħla nibdew il-xogħlijiet. Fisser li bħalissa bdew xogħlijiet preparatorji fuq l-ewwel parti li se tkun irrestawrata. Qed nintervjenu f'dawl ġiex postijiet u l-postijiet l-oħrajn biex nwaqfu il-degradi ħsara, x'hekk ma nintervjenu x'issa fil-min minndu il-involuta u dal-ħar ftit xhur il-ħajt tawek huwa qawwi żjed ġebel li fi dawn kull darba ta' mexxi ta' mal-maltempata dejjem jaqa' xi ħaġa u fl-aħħar mill-aħħar mod iċċedi kollox. Waqt żjara fil-Forti, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li restawru xhieda tal-impenn li għandu l-gvern permess tal-Fondazzjoni għall-Kottonera. Semma kif il-motta kif inqassam il-Forti ġibed diversi produzzjonijiet internazzjonali lejh u tkun ħasra jkien tilef post importanti bħal dan għall-industrija. Il-Kummissarju tal-Film Johan Grech qal li l-Kummissjoni tal-Film kienet ilha snin titlob li jsiru interventi fuq dan il-Forti li ddeskriva bħala l-ikbar wieħed mhux biss f'Malta ma fl-Ewropa. Semma kif dan intuża bħala lokazzjoni f'diversi films kbar. Il-chairperson tal-Fondazzjoni tal-Kottonera Glenn Bedingfield qal kif fil-master plan għal-Kottonera hemm impenn li dan il-wirt kulturali jkun riġenerat flimkien mal-inħawi tal-madwar. Bekk fisser li l-gvern qed jisma' lin-nies f'din il-parti ta' Malta. Ix-xogħlijiet fuq dan il-forti huma maħsuba li jitlestew sal-aħħar tal-2021. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.